Wara ġimgħat ta' ħidma, provi u preparazzjonijiet intensivi, il-ħamis filgħaxija se jintgħażlu 12 finalist biex is-sibt jieħdu sehem fil-finali tal-Malta Eurovision Song Contest fiċ-ċentru tal-Firju Konvenzjonijiet ta' Malta, l-MFCC ta' Għali. Għas-semifinali tal-ħamis se jieħdu sehem 18 kantant u kantanta, il-koll bħolma waħda, dik li jiksbu post fil-finali u jersqu passiħor eqreb biex jirrappreżentaw lil Malta fis-70 edizzjoni tal-Eurovision Song Contest li se jsir fi Vienna. Issa l-lekt huma kollha magħluqin tal-artisti tagħna huma kuntenti sija fuq l-staging tagħna, sija bid-dawl, bil-visuals, bis-sound, kollox qiegħed preparat biex ikunu għada jagħtu l-ewwel performance tagħhom, 18 il-kanzunetta 18 l-artisti tagħna li ħajkunu qegħdin fis-semifinali tal-Malta Eurovision Song Contest li kif għadna diġà mbagħad qassib ikunu l-aħħar 12. Jidher li bħalissa kulħadd hawn stennija lihom kif kulħadd qed isegwi barra l-Eurovision Song Contest li ħajsiru għada u s-sibt bdejna bil-programm il-Green Room li beda minn nhar it-tnejn u jikompli għal nhar il-ħadd bid-Dopo Festival fejn qed nagħtu informazzjoni kontinwa dwar il-Eurovision, il-Malta il-Malta Eurovision Song, il-Malta Song for Europe kemm ilha ssir madwar iż-żmien. Sa minn kmieni tal-għodu miet ta' ħaddiema kienu l-MFCC ta' Għali jaħdmu bla waqfien biex kollox ikun f'postu għall-ewwel semifinali. Il-kap eżekuttiv tal-PBS Keith Katkuti faħħar l-impenn ta' dawk involuti f'dan l-avveniment tant importanti għax-xandir nazzjonali. Appell wieħed li huwa importanti hija li n-nies kollha li ħajattendu hawnhekk fl-udjenza parti mill-MFCC ħajkunu l-MFCC, importanti li jsegwu l-mezzi soċjali kollha għal żewġ affarijiet. Fija l-aċċess bit-traffiku kif ħankunu qed nagħtu skont l-awtoritajiet minn fejn ħajkunu jistgħu jaċċessaw l-MFCC u wkoll għal restrizzjonijiet jistgħu jidaħlu magħhom fis-sala. Jiġifieri dis-sena ħankunu tinsegwu l-andament kif isir fil-Eurovision Song Contest li jsir barra Malta u mhux ħajkunu jistgħu jitlu basktijiet hawn ġew, jiġifieri affarijiet personali li joqogħdu fil-but biss. Fi żjara li għamel fl-MFCC ta' Għali, il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici qal li għal darb'oħra dan il-festival ser ikun ċelebrazzjoni ta' talent tal-artisti Maltin, fosthom kantanti, żeffiena, kompożituri u awturi. Il-Malta Eurovision Song Contest se jiġi ppreżentat minn Kien Kutajar flimkien mal-kantanti Destiny Ciuchiniere u Gaia Kalki. Is-semifinali tal-ħamis li tixxandar fuq TVM se tara s-semm ukoll tal-kantant Tommy Cash li s-sena li għaddiet irrappreżenta lill-Estonja fil-Eurovision bil-kanzunetta popolari Espresso Macchiato. Is-sibt imbagħad l-udjenza Maltija se tkun tista' tassisti wkoll għar-rappreżentazzjoni tal-artist Kroat Baby Lasagna li ġiet tieni fil-Eurovision tal-2024 bil-kanzunetta Rim Tim Tagatin.